Dawn l-aħħar 4 ijiem propju mit-tieni jum tas-sena l-ġdida bdiet titħaddem sistema ġdida li maniġjar tal-ġbir u l-ġar tal-iskar domestiku l-istess għal Malta u Għawdex kollha. Mawa News, id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni Ramon Degwara semma kemm huwa importanti li issa din is-sistema l-ġdida tindara mill-pubbliku malajr kemm jista' jkun ħalli l-pajjiż jibqa' jinżamm nadif. Importanti ħafna li nikkoperaw li nżommu ma' schedule ma' l-iskeda illi kulħadd tirċieva leaflet fid-djar tiegħu. Il-borza li tinħareġ illum, li suppost tinħareġ illum, tinġabar illum il-kontrattur. Sfortunatament boros oħrajn li jinħarġu legalment ma jistgħux jinġabru mill-kontrattur. Ġifieri rridu nażlu jekk il-lokalitajiet tagħna jibqgħux notfa jew inkella b'dak l-iskart depożitat sa meta jmiss dik il-ġabra biex tinġabar. Fi żmien li ġej il-pubbliku se jkompli jiġi informat dwar din is-sistema l-ġdida għal maniġjar tal-ġbir tal-iskart residenzjali għal pajjiż kollu. Mal-mikrofonu ta' One News Sur Degwara semma li bħalissa għaddej ukoll pjan alternattiv sakemm tindara l-iskeda l-ġdida. Il-pjan alternattiv qiegħed hemmhekk mhux ser itul ħafna u ovvjament hemm pjan ukoll li fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin anki jkun hemm mezz ta' infurzar għal min ikompli ħanejdu hekk jabbuża u joħroġ lil skart illegali. Il-pjan alternattiv qiegħed jiġi madwar il-pajjiż kollu. Ovvjament hemm ħaddiema minn ta' din id-diviżjoni li qegħdin jikkaverjaw l-irħula kollha u qed jinġabar l-iskart illi joħroġ sfortunatament illegali. Però kif qed qabel ukoll illi dan mhux ser ikun pjan fit-tul. Pjan illi nżommu pajjiżna nadif li joff l-interess ta' kulħadd illi pajjiżna jinsam nadif. Tkellimna wkoll mal-Ministru responsabbli mill-Gvern Lokali Owen Bonnici li tkellem dwar kif din is-sistema l-ġdida hija opportunità biex kulħadd jagħti semu għal ambjent aħjar. Il-familji Maltin u Għawċin l-hom ħafna jgħidu fuq il-bżonn li jkun hemm titjib fl-ambjent li ngħixu madwarna. Din il-riforma li qed nagħmlu hija opportunità biex in-nies jipparteċipaw f'xi ħaġa pożittiva għall-ambjent u kull met nitolbu lin-nies huwa li joħorġu l-borża it-tajba fil-ġurnata li jmissa. B'dak il-lat biss ikun qed jagħmlu biċċa xogħol kbira favur ambjent aħjar. Il-Ministru Bonnici kummenta dwar ir-riżultati pożittivi ta' din l-iskema ġdida. Din is-sistema għadha fl-ewwel jiem tagħha, però jidher li mill-bidunet kien hemm riżultati pożittivi. Pereżempju fil-ammont ta' tunnellaġġ ta' skart organiku dan żdied komparat mal-average li kien jiġri fil-ġimgħat ta' qabel u wkoll it-traġitti. Jiġifieri l-ammont ta' traġitti li kien hemm bżonn biex jinġabar dan l-iskart organiku naqas bi 15%. Naturalment dan huma kollha riżultati pożittivi favur l-ambjent, inqas traffiku li huma kollha affarijiet li rridu nkomplu nibnu fuqhom. Fl-aħħar nett il-Ministru Bonnici tkellem dwar il-vantaġġi ta' din is-sistema l-ġdida għal pajjiżna. Li jkollok skeda waħda nazzjonali għal Malta u Għawdex kollha hija xi ħaġa ta' konvenjenza għall pubbliku. Il-familji Maltin u Għawċin issa jafu li huma fejn huma joqogħdu fejn joqogħdu għandhom ġurnata waħda li fiha joħorġu l-borża partikolari. Però hemm ukoll vantaġġ ieħor għall pajjiż kollu kemm hu. Għaliex kif nistrutturata din l-iskeda tinċentiva iktar separazzjoni tal-iskart fid-djar tal-familji tagħna. B'din l-iskema l-ġdida l-pubbliku huwa imħeġġeġ li jkompli jikkopera u joħroġ il-borża skont il-ġurnata skedata. Kull nhar ta' Tnejn, l-Erbgħa u l-Ġimgħa jinħareġ biss l-iskart organiku, jiġifieri l-borża l-bajda. Filwaqt li t-Tlieta u s-Sibt tinħareġ il-borża s-sewda bl-iskart imħallat. L-iskart irriċiklat fil-borża l-ħadra u l-griża għandu jinħareġ biss il-Ħamis. Il-ġbir tal-ħġieġ se jkun qed isir darbtejn fix-xahar, fl-ewwel ġimgħa tax-xahar u fit-tielet ġimgħa.